Għal-jum ieħor il-professjonisti fil-qasam tal-ispettaklu, l-arti u d-divertiment tħallow fil-għama dwar x'ser jiġri minn ħobżhom. Dan kif id-Deputat Prim-Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ma offra ebda soluzzjoni għal kantanti, żeffina, atturi, DJs, nies li speċjalizzaw fid-dawl tas-sound u bosta ħaddiema oħra f'dan il-qasam illi xogħolhom jiddependi kollu kemmu mill-ftuħ gradwali ta' pajjiżna. L-unika soluzzjoni illi offra Chris Fearn hi illi għandhom jistennew u meta mistoqsi dwar pjan konkret għal dan il-qasam li nsab arkubteħ kawża tal-pandemija, ir-risposta kienet illi m'għandux risposta. Jista' jkun illi niftu kollox minn għada u jista' jkun ġustifikat u kollox imur tajjeb, ngħidu bravi. Però jista' jkun li niftu kollox minn għada u nsibu illi kien hemm xi ħaġa li ma rajniex għax aħna qegħdin tinsewx fuq tal-ewwel. L-iżjed l-unika ħaġa li wieħed jista' jagħmel previżjoni fuq dan il-virus illi dal-virus ma ħallix tagħmel previżjonijiet. Minn ġurnata l-oħra, minn ġimgħa l-oħra l-affarijiet nistgħu nibdluhom, nistgħu immorru lura, nistgħu forsi naġġlu naqra iżjed skont kif ikunu ħerġin. Tkun ħirġa l-informazzjoni. Bosta persuni fl-industrija tal-ispettaklu saħqu li dawn id-deċiżjonijiet illoġiċi u tkaxkir tas-saqajn huma diskriminazzjoni assoluta fil-konfront tagħhom u teddida għal futur ta' ħobżhom u ma nsistew li xogħolhom mhux passatemp iżda ħajjithom. Dan fil-waqt li oħrajn saħqu li ma jistgħux jifhmu il-loġika li l-awtoritajiet qed jawtorizzaw li jsiru t-tiġijiet fil-waqt li lilhom qed jifnuhom bir-restrizzjonijiet deskritti bħala soffokanti. Kelliema għal din l-industrija qalu li fil-waqt li jaqblu li pajjiżna m'għandux jaġġel fil-ftuħ bħalma ġara matul is-sajf tal-2020 huma qed jappellaw għal ftuħ gradwali fuq bażi ta' equal playing field għal kulħadd. Minkejja dan kollu u minkejja li pajjiżi oħra qed jibdew jiftħu b'mod gradwali, bl-Ungerija saħansitra tilqa' ma' 60,000 spettatur waqt partita futbol, skont Chris Fearn pajjiżi oħra qed jgħajru għalina. Jiena dal-lej ġejt lura mill-Kunsill tal-Ministri Ewropej f'Lussemburgu fejn kulħadd ħares lejna u jera għalina. Minkejja din ir-retorika politika, ħafna professjonisti qed jgħidu illi għadhom minsija. Huwa propju għalhekk illi l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-arti u d-divertiment ħabret illi se ssir dimostrazzjoni fi Pjazza San George fil-Belt Valletta nhar il-ħamis 24 ta' Ġunju fejn magħhom se jkun qed jingħaqad ukoll is-South End Corps li ħeġġew lill partitarji tal-futbol sabiex jingħaqdu magħhom.